Min dan ix-xahar minflok 23 spettur differenti għal kull aspett ta' tmexxija ta' negozju, in-negozji iż-żgħar se jibda jkollhom żjara ta' spettur wieħed biss illi jeżamina kollox. Dan permezz ta' riforma fil-liġi li tirregola l-ispezzjonijiet li daħlet fis-seħħ fit-30 ta' Marzu li għadda u li għandha lan li tikkoordina x-xogħol tal-entitajiet awtonomi kollha. F'konferenza tal-aħbarijiet fejn kienet spjegata il-bidla fis-sistema, intqal illi kien hemm ċirkostanzi fejn ħanut partikolari kienu kollu sa 6 spezzjonijiet fil-ġimgħa, sitwazzjoni li kienet inaċċettabbli għall-Gvern. Fuq pilot project li għamilna mibni fuq din il-liġi, ċertu negozji ser jkollhom tnaqqis ta' 5 spezzjonijiet minn dawk is-6, ġifieri jkollhom waħda biss, oħrajn li kien ikollhom 3 spezzjonijiet se jkollhom tnaqqis għal waħda, ġifieri ħafna iktar mill-25% tnaqqis fil-burokrazija illi wedna aħna fil-manifest elettorali. Il-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona mela ċara li din ir-riforma m'għandix tagħti l-impressjoni li l-ispezzjonijiet mhumiex neċessarji. Anzi, binqas burokrazija dawn se jissaħħu biex ikun garantiti li l-standards tan-negozji ikomplu jitjiebu permezz ta' spezzjonijiet iktar koordinati, effikaċi u trasparenti. U ikkalkulat li bis-sistema kif kienet sax-xahar li għadda bejn 23 spettorat differenti kienu jsiru ma' 70,000 spezzjoni fis-sena bi spiża ta' €1,700,000. L-ammont eżaġerat ta' spezzjonijiet kien tuġġieħ ta' ras għal min irid imexxi negozji żgħar b'riżorsi limitati sostna s-Segretarju Permanenti ewlieni Mario Cutajar, kemm minħabba l-ispejjeż żejda u anke minħabba it-telf ta' produttività minħabba il-ħela ta' ħin tal-ispezzjonijiet li b'mod kollettiv kienu jlaħqu 300,000 siegħa. Cutajar sostna illi dan il-pass jingħaqad mal-katina ta' miżuri kontra l-burokrazija u se jnaqqas ukoll l-ispejjeż amministrattivi fuq perjodu ta' 3 snin. Mario Cutajar sqar li s-sistema l-ġdida ntażlet wara konsultazzjoni wiesa mal-partijiet kollha involuti, inklużi il-GRTU.